il-Prim-Ministru qed jixħad ma jagħmel programm fuq it-television. Tarment l-Ewwel Arabja Sawdija ma kellhomx problema, jibgħat għalih u jagħtallu rasu u ma jsirx. Ma fl-Ingilterra mhix hekk is-sitwazzjoni. Mela ejja naqblu hawn illi fl-opinjoni tiegħi waqt li għandu jkun hemm inqas kontroll mill-istat. Imma il-kontroll li jkun hemm għandu jkun effettiv u bil-liġi tal-livell li għandna mhux kontroll effettiv għax tidħol il-qorti anki instess li tkun ġejt office tiddejjaq titla seba' snin u mbagħad ituq ħmerija. Imma qiegħed tkun effettiv. It-tieni bl-internet illum daħlet realtà ġdida. Realtà ġdida hi li kulħadd jikteb fuq kulħadd li jrid fejn jrid u kif jrid. Fil-Kungress Amerikan fi żewġ kmamar il-ġimgħa li għaddiet. Kombinazzjoni dik in-nar li tqajna l-Parlament, rajt, resqu liġi biex min jikteb fil-blogs, etc. u jagħmel il-kummenti, da jrid ikun qed jagħmilha b'ismu. Ir-reazzjoni tal-industrija hi imma din ma tistax tinforza. Tajba kieku, għax li hu ħażinu l-iktar mhux li inti tikteb fuqi, imma li hu ħażinu li inti tikteb fuqi. U għax inti taħbu ċek, jimma nistax nieħu passi. Jiġifieri jien rrid l-ikbar libertà tal-espressjoni basta dak li jkun jurewwiċċu biex nista' niddefendi lili nnifsi jiena aħna fis-sitwazzjoni kif inillum bħalissa u Malta biex ikollok gazzetta li jista' jkun ikunu qed jaqrawha 2000 ruħ irid ikollok editur reġistrat. Sejvjer u editur reġistrat. Ikun hemm xi ħaġa fil-gazzetta tiegħu tkun xi tkun, tkun xi tkun. Ifittxu lilu. Għal-web portal tiegħu fuq l-internet, ma nafx għamelu, ma kif qed għal-liġi jekk irid, ma jirreġistrax. Mela jekk dawn fil-web portal jikbu fuqek u jivvintaw. Max għandu jirreġistrax meta jien nista' nagħmel blog. Sefti, sefti. Għax jien naħseb. Mela x'int organizzat għandek kumpanija. Iviva, dak huwa argument vera, dak huwa argument tajjeb irridu naraw jekk hemm soluzzjoni teknika għalih. Imma li qed ngħidu l-abbużu meta min jattakka ma jorux ismu. Allura jien, dak huwa abbuż. U dak irridu naraw soluzzjoni jista' jkun għalih. Fuq dal-punt anke urrid naqbad miegħek. Inti għandek, mela inti jekk għandek int blok, Sejfir għandu blok, Father Joe għandu blok, jien għandi blok, mela ismi taf min, għall-inqas dak li qed nikteb qed nagħmlu jien. Issa mbagħad ikollok ċertu kummenti li jitlaw. Li fl-aħħar mill-aħħar suppost ikun responsabbli qabel jitlaw mhux jitlaw mill-ewwel. Min ikun responsabbli tagħha? Ġifieri naħseb jekk ħammorru għal ċertu li jkun hemm ċertu regolamenti illi rridu nistudjaw x'qed jagħmlu anke l-Ingilterra fil-liġi tad-defamazzjoni issa fit-12 ta' Mejju ġifieri l-Ingliżi issa qed jittakkel jew għadin fejn jidħol webmaster. Ġifieri, però fl-aħħar mill-aħħar, jekk qed ngħidu play m'għandix tkun iċċensurata aħna. Jekk qed ngħidu u għaw dibattitu sħiħ. Allura għal xiex imbagħad għandna niċċensuraw xi ħadd li qed nirresponsabilizzaw. Nirresponsabilizzaw mod tiċċensura mod ieħor. Aħna id-differenza qed hawn. Tiċċensura jfisser xi ħadd jara qabel fil-kas tal-ħejja u jgħid ma toħroġ. Tajjeb. Jew jaqtalek. Jew jaqtalek, tajjeb. Aħna mhux hekk qed ngħidu hawnsa. Għax inti mbagħad jekk il-play jagħmluha, inti hemm xi ħadd li kitibha hemm producer u jekk fuq il-play qalu li inti ħallil u li inti tabbuża mit-tfal, inti tista' tfittxu. Kif qiegħda s-sitwazzjoni fuq l-internet illum, jekk inti anki fi blog magħrufa mingħajr mirreġistrata m'hemm ħadd, issa kif tagħmilha ma nafx. Tikteb li jiktbu fuqek li inti tabbuża tfal li inti tisra, int ma tista' tagħmel xejn. Ma xed tajt allura u ħanat il-kelma li sejbu. Għanitkellem. Jiġi ċensura. Għanitkellem l-esperienza ġifiri. L-għonet. Muveru xej, ġifiri, jista' jkun li wieħed jiddibatti tmur il-kostituzzjonali titejt li damux memx il-pressek ma tikkavarejx, imma saru li belli fil-konfront ta' kommenti fuq il-web f'Malta. Jekk tkun identifikat il-persuni li jiva. Anka sempliċi, tra tikteb it-tla lil-kap ta' dipartiment. Ma saru ċaħat jiġi li bell. Saru li belli fuq kummenti li saru fuq web fejn hemm xi ħadd identifikabbli. Ma saru ġifieri s'issa ħatma mar l-qorti kostituzzjonali u qal ifimni jew l-qorti jiena minix avukat ġifieri u qal ara di m'hemmx interess ġuridiku jew m'hemmx identifikazzjoni fiha. Ġifieri di u laqas aħna bħala edituri qed ngħidu aħna m'aħniex responsabbli fil-każ tagħna mod2.com.mt. M'aħniex qed ngħidu hekk. Ġifieri biex nibdew jiena imma ħanitkellem fuq ir-realtajiet. Ir-realtajiet huma daw. Li meta inti qed titkellem fuq politiċi u nies fil-kummerċ.
il-possibilità u li daw jirikorru għal-libell huwa reali ħafna. Meta titkellem fuq hawnhekk il-kwistjoni kollha, fuq nies privati. Daw nies privati li qatt ma kienu fil-limelight, li forsi għamlu l-iżball li tafgħu għamlu żball sakrosant, jiena m'għandix Facebook pereżempju, li tafgħu lilhom infushom fuq il-Facebook, u daw daqwa li jispiċċaw fil- daw li ir-reazzjoni tagħhom hija jien x'imur nagħmel il-qorti biex inkompli inkabbar il-ferita. Tista' tkun vera, ma tista' tkun vera. Ġieri il-problema hawnhekk hija u jiena għalhekk l-aħħar darba jiena insistejt. Li l-ewwel net aħna għandna bżonn niddefinixxu bejnietna l-ġurnalisti. X'inhu pubbliku u x'inhu privat? Fejn taqta' taħdik il-linja żgħar? Għalhekk irid niddiskutu. Ma ħanitkellem ċar, ħanitkellem ċar. Ma nppoġġiex lil nifsi, ma nppoġġiex lil nifsi. Mela jiena nikkritika l-Father Joe u forsi nikkritika mod aħra x'inġust. Imma hekk u ma ndaħħal il-kuġin ta' Father Joe, ndaħħal il-nepoti ta' Father Joe, ndaħħal il-kelb ta' Father Joe, il-kelb, imma daġġa żminiet il-klip għandhom l-drittijiet ukoll. Daw x'għandhom x'jaqsmu. Ġieli għandhom x'jaqsmu. Daw x'għandhom x'jaqsmu. U jew inkella jiena ngħid, issa kemm persuna ma jkunx marbut ma' oġġett pubbliku, imma jiena għandi sitwazzjoni fil-qorti li jitla' xi ħadd li għandu kariga appointment tal-gvern u jgħid jien m'inhiex persuna pubblika. Dak qed jgħid li mhux persuna pubblika. Allora se nsemmilek biex insemmi l-każijiet, imma hemm nies inkredibilment li din pożizzjoni u jgħidulek li mhux persuna pubblika. U mbagħad nies oħra li m'għandhomx għax jaqsmu. Kooperazzjoni kienu fil-preżenza jew tiegħi, jew ta' xi ħadd ieħor, jew ta' Father Joe, jew ta' xi ħadd ieħor. Issa ħalli jienu Father Joe ma naqblux fa' ħafna affarijiet. Imma x'għandu u ver, jiena nikkritika bl-aħrax. Imma jiena x'għandu x'għandna x'taqsam għall-argument il-mara tiegħek u t-tfal tiegħek. Għall-argument, Pier. Nikkritika lilek kunek inti ġurnalist. Li li għamlu li. Li li għamlu li. Il-punt huwa li hija niftehmu u minna żballi aħna fil-ġurnalizmu u nkomplu nagħmlu żballi. Dik l-ewwel ħaġa. U jiena nixtieq ngħid li finalment jien mhux qed ngħid għandna nbidlu affarijiet b'mod radikali, imma l-inqas għandna niftehmu li ċerti affarijiet isiru. Pereżempju, il-web portal żadna kollu moderatur. Meta l-motodej.com bdiet, ma kenniex moderatur, u ħan nitkellem ċar, ma kenniex moderatur, u għaxet, jena ma rix nonfoq, paga. Min il-bidla saret, u ikolli nejt bċertu da, meta kienem il-double murder, u l-ħnisrijiet li bdow juħorġu automatikament fuq il-sajt, kienu inaċċettabbli. Inaċċettabbli. U jien niftakar New Year's Day u l-ġurnata wara, niddiskutu, u minn dakinhar l-hemm, daħħalna l-moderatur. Għax il-problema hija u jien naqbel, aħna pereżempju aħna krejna sistema fejn tidentifika li tirreġistra. U r-reġistrazzjoni li tkun waħda valida. U inti l-editur għandu jiċċekkja li ġifieri inti tista' tgħid jiena għandi nom diplom għasfur imwarrab jew xi ħaġa hekk. Imma inti jekk jiġri xi ħaġa, inti tista' mbagħad mur lura u tgħid l-asfur imwarrab huwa. Sejfer bħal-san. Pero anki f'dil-diskussjoni, għadu attenti li jem żewġ livelli, ġifiri l-individwu jew individwi li jista' jkunu kulu wkoll organizzati għax hemm il-periklu, meta jkollok grupp ta' individwi organizzati minn xi entità illi jibdew jiktbu ammont ta' blogs ta' risposti issa ta' risposti biex jiswejjaw law jew lem l-opinjoni fuq dak il-blog. Hemmhekk vera mill-periklu u ma nafx kif tista' tiddilja magħha di. Però mbagħad hemm li xhu l-oħra. Ta' min qed jorganizza l-blog innifsu. U allura ma taħsbux illi s-soċjetà vera għandek bżonn li ġietu regoli, imma l-soċjetà ħafna drabiet ir-regola li nifisha weħeda, il għaliex inti anke ħul gazzetti, gazzetta politika ta' partit politiku ma ġorx l-istess piece ta' gazzetta indipendenti u inti taf mill-esperjenza personali tiegħek. Ħafna drabi ifittxu kal-libell fuq gazzetta indipendenti ħafna iktar milli fuq gazzetta politika, għax politika u jgħu dawk dawk għalluwa. Imma għax għala da illi għandu l-kappa indipendenti, mela allura da niprofa inżommu milli kompli jgħajt dawn il-klim. Imma, sorry, imma Pier, jifiri, inti semmej ċaħġa l-ewwel għat, allura jien nirreġistra xiena il-Malta Today, jew jiena Times, jew ċaħġa, u ħadd ieħor jagħmel li jrid. Ma, allura, għax ir-responsabbli u ħadd ieħor mhux. Ta' bħal meta ditta, tajt aħna tal-ħwejjeġ tal-qomos. Tajt aħna għandna quality control, aħna namlu hekk, aħna kwalità. Meta min jaqrani, allura itini iktar kredibilità. Hemm mod kif iddur magħha iktar. Tagħmel benchmark ta' viewers. Ma li tilħa dak il-benchmark, li t-reġistra bil-fors. Il-realtà edaw, li ma s-nifti, Pier, il-realtà edaw, li t-teknologija
qed tagħmel ir-regolamentazzjoni dejjem iktar diffiċli. Għax jien insib il-xi ħadd joqgħod Timbuktu, jirreġistra blog ma nafx fejn, hemmhekk ikolli l-xismu jiena u nikteb fuq Malta. U dik kif ħassibni li ma ssibnix. Jiġifieri mhux il-daw li jkunu one-offs, jien li qed ngħid. B'awtoregolamentazzjoni preferibilment u f'każi mbagħad iktar ristretti bil-liġi għandu jkun hemm standard, jiġifieri din l-industrija għandha tagħmilha kien qed jgħidsejfer l-industrija jiġifieri jekk ma kif tagħmilha salva x'anki jinnaqbel miegħek ma kif tagħmilha. L-Ingilterra għandek kif għamluha l-Ingilterra jien għax ma naqbilx. Wissa jiddiskutu fuqha biex jibdluha wara l-ġara tal-hacking waffarijiet. Jien ma naqbilx. Imma s-sidien u l-ġurnalisti mhux jiġifieri jkollok ġurnalist biss u s-sidien ma jkunux hemm, is-sidien tal-medja jridu jkunu hemm ukoll għax ikollhom ċertu responsabbiltajiet. Jien ma naqbilx ma dawn li jgħidu għandu jkun kodiċi ta' etika ġurnalistika bil-liġi dik bil-maqlub, dik mhux self-regulation. Imma l-industrija jekk ikun hemm reazzjoni kbira mill-pubbliku u l-pubbliku huwa responsabbli li jirreaġixxi għax jekk ikollok xi ħadd inti bih il-qomos u n-nies ma jixtrux. Jekk ikun hemm reazzjoni pubblika mill-pubbliku, jekk il-medja f'Malta l-organizzazzjoni tiġu fl-imkien, allura nistgħu nollu l-livell. Qed ikollna wisq aħna one source stories, taħlita ta' kummenti u fatti ma tistax ninduna x'inhu huma. Stejjer li huma imma mhux fuq Malta. Iva, nitkellmu fuq din-dinja kollha. Iva, bir-responsabilità ta' dak li jkun. Però għall-inqas id-diskussjoni tagħhom qajmet interess. Mela kellna l-wibs kien hemm kumment wieħed jew tnejn. Intom minnaħa tagħkom ikkummentaw David Farrugia, Malkin Felice, Joe Kutajer, Carmen Bezzina, Daniel Felice. Dek għax qabadhom sejħu. Mario Kassarlawdi, Mario De Bono, Marvin Briffan, Juan Vella. Iġbi d-diskussjoni qed qajjem. Id-diskussjoni, id-diskussjoni qed qajjem. Jiena nadiżewx kummenti Halloween, mhux kummenti, osservazzjoni Halloween, b'referenza li għal da, meta semma The Death of a Princess ta' Saudi Arabia. Jiena għaddiet minn esperjenza simili. Niftakar meta kien għandna l-ġurnalist Karl Schembri u Karl Schembri kien jiffoka fuq il-Libja. U jien niftakar issa minn se nidħol xi darba qalu li rrid nikteb ftieb ma naħseb ikun libellus. Imma Ċempilli Ministru biex jgħidli li ġie approċjat mill-Gvern Libjan li għax li biex imwaqfu il-data tal-Malta Day. U da qed jispjegalu li Malta Today m'għandix taqsam mal-gvern. Ġifieri, ormai issa aċċettata pala fatt. Ma dawn l-affarijiet jiġru ġifieri jiġru fir-realtà. Ġifieri, imma jiena nixtieq ngħid ħaġa importanti. Tal-aħħar. Le, tal-aħħar. Is-sitwazzjoni di kombinazzjoni tal-blogs u mhux blogs u da ġiet elevata u jien mhux insemmini, ġiet elevata naħseb fuq livell issa kombinazzjoni minħabba tliet raġunijiet fl-opinjoni tiegħi. Waħda hija li verament qed ikun hemm ġifieri attività u di qed tkun influenza fuq il-politika, ġifieri qed tinfluwenza kif in-nies jażlu l-politiċi. Waħda. Tu li kellna ħobbu jobodu Franco De Bono li għamel ħaġa li ħafna nies forsi għam fil-parlament u isemmi nies partikolari li di ma tiġrix normalment, u t-tielet ħaġa li kellek il-kap tal-Oppożizzjoni li semma persuna partikolari. Issa tajjeb jew ħażin, naqblu ma jew ma naqblux, id-diskussjoni ġiet elevata. U jiena se issa nitkellem mod kawt. Ġifieri jiena l-kritika ma naqbel magħha. Kritika għandna nagħmluha, imma issa għandna naħseb bħala ġurnalisti qed nitkellem issa, ġurnalisti ta' kull lown, ta' kull kulur. Għandna issa noqogħdu attenti li ma nikkrewx barrikati biex aħna stess imbagħad qatt nkun nistgħu nitkellmu. Ġifieri jiena nikkritika l-bloggers li jikkritikawni, nikkritika għal da. U niddifendihom li jikkritikaw, nippreferi niddifendihom li jikkritikaw, intihom l-ispazju biex jikkritikaw, milli nikkrea barrikati li ma jitkellmu. Lekun sa' xtifri l-argument li għax ġit elevata għax tkellmu dwarha fil-parlament. Imma situazzjoni hija issa. Imma ifimli mod pozittiv. U mażiċ inti kellek il-Prem-Ministru li ddikjara illi ħadd mandu jattakka il-familjari tal-politiku. Ġi attakkat li ma semmix il-damma so. Il-soltu storja. Imma ifimli, il-Prem-Ministru li kap tal-Oppożizzjoni u xi ħadd ieħor jgħid
jien naħseb jekk naħseb jekk għandu dritt kif għandi jien. Imma mhux aċċettabbli, mhux aċċettabbli li wieħed jgħid li l-Prim Ministru jew da jew ieħor għandu jwaqqaf lil xi ħadd mill-li għad xi ħaġa, dik mhux aċċettabbli. Dik m'istax nifhimha kif nippretendu li xi politiku għandu jwaqqaf. Imma għandna naġlu għandna naġlu biex dawn l-standards. Issa jekk naqblu ma naqblux kif ikunu ma jitlu. Jiena ngħid għall-inqas għall-inqas semma punt interessanti Father Joe. Inti il-ħwienet jiddeċidu jkollhom l-standards, anke kumpanija ISO standard da, huma stess m'hemmx obbligazzjoni. U inti twur fuq inti xi ħadd jagħtik garanzi ta' 15 fuq biċċa apparat u jiddeċidiha. Aħna naqblu naġlu biex bejnietna minn kejli ma naqblux li dik għandha tkun tuffiħ jew la rinġa, naqblu fuq l-standards biex imbagħad ngħidu. U mhux imbagħad in-nies jibda għax fl-aħħar mill-aħħar. Fl-aħħar mill-aħħar, inti hawnhekk regolat mill-Broadcasting Authority. U mill-istazzjon. U mill-istazzjon. Ħaddieħor mhuwiex. Ma skużi, mela inti għandek iktar kredibilità. Il-bieraħ Renu Buġeja intervista l-Prim Ministru. Kieku intervistaħ ġurnalista fuq in-net. Ma kienx ikollu l-kredibilità li kellu Renu Buġeja. Kieku intervistaħ fuq Super One u għal mistoqsijiet aħjar minn Renu Buġeja u mill-hom mistoqsijiet tajbin fl-opinjoni tiegħi. Ma kienx ikollu kredibilità għalfej għax l-istazzjon nazzjonali li tant nikkritika jien. Għandha l-ikbar kredibilità għax għandha l-iktar kontroll. Mela, ħajkun imwaqafkom hawnhekk għaliex sfortunatament spiċċana ħin mhux biex niċċensurakom, però ħammorru għall-item mill-imis, ħammorru għall-break qasir ta' informazzjoni. L-għadwa tajba għedin nissegur program TV jgħam jgħan għaraw xkienu ġrajiet ewlenin lokali u internazzjonali. Il-Parlament il-lejla ser jintalab jieħu vot ta' fiduċja fil-Gvern. Il-Prim Ministru kap tal-Partit Nazzjonalista Lorenz Gonzi ddikjara li l-Gvern irid li jkollu vot ċar ta' fiduċja mingħajr ebda kundizzjonijiet marbuta miegħu. Dan kien il-messaġġ ewlieni ta' Dr. Gonzi waqt il-programm dis-Sett fuq Television Malta l-ħadd filgħaxija. U aktar qabel fil-għodu f'attività politika fil-Luxor Grounds St. Andrews. Il-Kap Nazzjonalista qal li Joseph Muscat għamel għażla ħażina u żbaljata mill-Oppożizzjoni u wara li m'għandux sustanza politika iżda biss ambizzjoni biex isir Prim Ministru. Il-kap tal-Oppożizzjoni u mexxej Laburista Joseph Muscat qal li l-vot fil-Parlament ser jgħaddi u mhux se jrisolvi xejn mill-kriżi li hemm bħalissa fih dan il-Partit Nazzjonalista u fil-Gvern. Dr. Muscat qal li l-Partit Laburista ser joqgħod fuq il-kelma tal-Prim Ministru biex il-vot ċar li qed jgħid li jrid ikun attwat fil-prattika. Żied jgħid li l-pajjiż għandu bżonn Prim Ministru li huwa ffukat fuq il-problemi reali. L-ogħla uffiċjali tal-Unjoni Ewropea mistennija jippressaw lill-President Russu Vladimir Putin biex ir-Russja tieħu pożizzjoni aktar iebsa dwar is-Sirja waqt summit f'St. Petersburg. Il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea jridu li r-Russja li titqies bħala alleat tas-Sirja tirtira l-armamenti mill-bliet u tonora obbligazzjonijiet stipulati fil-pjan ta' paċi ta' Kofi Annan. Ir-Russja u Ċina għadhom qed jirreżistu sejħiet tal-Unjoni Ewropea u l-Istati Uniti biex jikkundannaw lill-President Sirjan Bashar al-Assad u jwarrab mill-poter. Fin-Niġerja, ajruplan 150 persuna bord iġarraf bini ta' żewġ solari fil-Belt tal-Agos. Il-kap tal-Awtorità tal-Avjazzjoni Ċivili Niġerjana qal li ħadd mill-passiġġieri u mill-membri tal-ekwipaġġ ma' salva elu finġabru fuq il-post tal-inċident. L-ajruplan iġarraf fil-Belt bl-akbar popolazzjoni fin-Niġerja. Fl-Italja biżgħat jaħkmu l-miet ta' familji fir-reġjun ta' Emilja-Romanja wara teżiż qawwi matul il-lejl. Fortunatament ma kien hemm l-ebda vittmi fl-aħħar teżiżiet minkejja li saret ħsara strutturali fil-bini. Aktar minn 16 ruħ inqatlu f'terremot ieħor li jeżżet lill-istess reġjun ġimgħa ilu. U hemmhekk qegħdin naraw uħud mill-filmati mir-Renju Unit aktar minn 1000 dajsa. Fl-akbar sfilata ta' dajes li qatt saret fuq ix-xmara Thames tifkira l-ġublew ta' Reġina Elizabetta t-tieni. Ċelebrazzjonijiet kbar mhux biss fir-Renju Unit ukoll madwar id-dinja.
U dan biex ifakru 60 anniversari minn reġina kienet inkurrunata bħala reġina tar-Renju Unit wara li kien miet missiera ir-re George VI. Għadwa tajba tal-espettaturi bħalissa l-medja ta' temperatura fil-gżel Maltini ta' 20 grad Celsius. It-temp huwa ftit imsaħħab, però mistennija jkun hemm waqt iċ-ċemxin matul il-jum u bir-rata ta' umdità tkun ta' madwar 86%. Ir-rieħ ġej min-nofsinhar ix-xlokk. L-alla temperatura ser tkun ta' 27 grad Celsius li naqs waħda 18 grad Celsius. Il-viżibilità ser taqba' tajba. Temperatura tal-baħar 21 grad Celsius. Il-baħar ħafib imbagħad ftit li xejn jisir baxx min-nofsinhar. Tal-għodu x-xemx telet fis-6 neqsin 14 il-minuta. Tinżel fit 48 il-minuta. Temp xemxi mistenni matul 50 li ġejjin bejn għada 3 u nhar is-Sibt u bil-medja ta' temperatura tkun ta' madwar 28 grad Celsius lula waħda. L-inqas waħda mbagħad tkun ta' madwar 17 il-grad Celsius. Dawn huma wkoll xi temperaturi fi bliet barranin. L-ogħla temperatura llum mistennija tkun irreġistrata fi Tripli 36 grad Celsius. L-inqas temperatura f'Amsterdam 10 gradi Celsius. Ġiet l-otwa tajba li l-kom t-seguna mux bis fuq televizjoni pero partikolarment ukoll bħalissa dawk li jabduna fuq il-radju u anki dawk li jarawna streamjati live fuq www.tvm.com.mt ma naf l-studio l-Ministru George Pulicino qed naġrax il-ħin għadda u diġa qegħdin tard. Ministru, mill-ewwel ixtaqna mmorru għall-punt għaliex tlabnik biex tiġi hawnhekk. L-Istrateġija Nazzjonali għall-adattament tal-bidla tal-klima rajna hawnhekk il-Kummissarju Ewropew illi kella ħafna tifħira l-Malta għalet illi komparat ma' pajjiżi oħra diġa għandna dan il-pjan fostu issa dan il-pjan fejn sejjer. Ero ħaġa ri tnajt illi l-pjan innifsu ġi anka permezz ta' konsultazzjoni pubblika illi ħareġ dan id-dokument. U kien hemm komitat illi mexxa dan il-dokument. U issa għandna d-dokument finalizzat. Li fih 72 azzjoni. Ma jfissirx li qed nistennew issa jew konna qed nistennew dad-dokument biex nibdew nieħdu l-azzjoni. Hemm affarijiet minn dawn 72 azzjoni li diġà bdew isiru. Hemm affarijiet oħrajn li jridu jinbdew isiru. Għandek eżempju. Jekk nieħdu pereżempju l-kwistjoni tal-għarar, tal-problema tal-għarar, mela aħna wieħed mill-effetti tat-tibdil fil-klima se jkun. Apparti li se jibda jkollna bejn 10 u 15 il-perċentwali anqas ta' xita fis-sena, imma l-istaġun tax-xita se sar. U allura se jkollok intensifikazzjoni ta' meta tinżel ix-xita iktar. U jgħid fisser li ħajkollna problema ikbar milli għandna tal-għarar. Ma qadniex nistennew dak dokument biex għedinna jismaq għaġixxu, irrid ngħid li aħna konna diġà daħħalna programm ta' azzjoni biex nieħdu 56 miljun fondi tal-Unjoni Ewropea biex nilqgħu kontra l-għarar. U kif kelli okkażjoni diġà nispjega, ħanamlu numru ta' tunnels taħt l-art biex jinġabar dan l-ilma u nkunu nistgħu niddirezzjonawh. Imma mhux niddirezzjonawh biss, imma se nkunu qegħdin inżidu il-ħażna tal-ilma f'pajjiżna biktar minn 3 darbiet dak il pajjiżna għandu illum. Mhux hekk biss imma pereżempju fuq qasam tal-ilma, kif anke ħabbar prim-ministru 15 ilu, mill-ilma lillum qegħdin ikonna mit 3 impjanti tat-tisfija tad-dranaġġ, dak l-ilma issa ngħadduh minn proċess ieħor. Dak li bl-Ingliż jgħidulu further polishing biex innaqsu l-imluħa ta' ġofih u jkunu jistgħu jibdew jużawh. L-ewwel il-bdiewa għawċina se nibdew il-network ġewwa għawdex barra li
nużaw ukoll biex namlu recharge, jew kif issejjaħ bl-Ingliż, replenishment tal-. Ħaġa ħanibdew mingħajr. Damant issa taqbad u titfaw mingħajr ma tagħmel testijiet, inti tittamel testijiet kollha neċessarji biex inti mbagħad tkun tista' titfaw. Imma ridt ngħid illi ovvjament meta qed ngħidu nitfawh, inti għandek ukoll il-filtering kollu tal-blat. U di mhix xi ħaġa li ħanibdew mingħajr illi hija xi ħaġa ta' fantaxjenza. Jiena għadni kemm ġej pereżempju minn l-Iżrael, l-Iżrael diġà eżerċizzju bħal dan diġà jagħmlu u jagħmlu anke fid-deżert. Dak pjunieri hemm id-deżert għamlu ġifier meta tara kif ħadmu bdis-sistema fid-deżert tara ħiwarrat imbagħad, ġifier deżert filli ramel imma fejn għamlu ġifier taħseb li qed oażi. Hemm affarijiet oħrajn illi diġà bdejna biex kelli anke okkażjoni nispjega anke lill-Kummissarju Ewropea. Il-gvern diġa huwa kommess li jonfoq kważi 4 miljun euro biex innaqsu il-konsum tal-bini pubbliku. Tant illi fit 3 snin li ġejjin se nkunu naqqasna l-konsum tal-bini pubbliku f'enerġija ġifieri bi kważi ftit aktar minn kwart ta' dak li nkonsmaw illum. Hemm affarijiet oħrajn qegħdin fl-aħħar ġranet biex inkunu nistgħu nagħtu tender biex fuq il-bjut tas-soqfa tal-bini pubbliku nagħmlu pannelli fotovoltaici waqt kważi 70,000 metru kwadri. Fuq din sewa aħna pajjiż żgħir, però x'jiġri fejn jidħol il-bdil tal-klima niddependu wkoll minn pajjiżi oħra. Issa aħna 20 sena ilu fil-Flunset fil-konferenza ta' Rio hemmhekk bdiet tissemma tal-climate change, però l-Unjoni Ewropea xi sforzi qed tagħmel u għaliex issa ħasset li jkun hemm kummissarju tal-bdil fil-klima, ġifier qabel ma kenniex f'din il-composition ġdida. Ġifier forsi. Illum l-Unjoni Ewropea ħajtek hija l-leader. Fid-diskussjonijiet multilaterali li għandek fuq il-livell dinji, l-Unjoni Ewropea hija l-ikbar forza favur li jkun hemm tnaqqis fl-impatt tal-gassijiet serra biex innaqsu it-tibdil fil-klima. It-tibdil fil-klima diġà qiegħed magħna biex nitgżewġ eżempji. Tajjeb, il-red palm weevil. Il-red palm weevil li huwa insett li qed jagħmel ħsara kbira lill-palm fil-Mediterran qed jiżdied anke minħabba it-tibdil fis-sħana. Fil-Mediterran qed jidħol ħut minn anke min-naħa ta' l-Afrika illi sa ftit ta' snin ilu ma kienx jidħol. U dawn huma tip ta' kambjamenti, jekk naraw pereżempju fil-Amerika Latina, għandek foresti li qegħdin jispiċċaw. Għax filwaqt li kellek ċertu insetti li kienu ikunu fuqhom bissa l-ammont ta' xhur ma jħux jagħmlu ħsara, illum għas inbidel it-temp qegħdin jibqgħu aktar fuqhom u dawn is-siġar jew pjanti qegħdin jispiċċaw. Ministru, kien hemm blogger li jagħmel kumment għaliex ma ħadx il-Kummissarju Ewropew Marsa Schlock meta qegħdin bħalissa jittestjaw l-extension tal-power station il-ġdida minħabba li kien hemm rapporti illi mal-ewwel testijiet fl-arja ħarġu diġà emissjonijiet illi dejqu ħafna lin-nies. X'inhi l-pożizzjoni tal-gvern fuq dan? Fil-fatt ma kelli l-ebda diffikulta nieħu lill-Kummissarju Ewropea li ridt ngħid li hija Daniża u l-kumpanija li ħadet il-tender għall-estensjoni tal-power station hija Daniża. Ma kelli ebda diffikulta ħadd ftit il-bot, ħadta x-roplaġin fejn minna ċentru tal-sustainable development fejn hemmhekk l-enerġija kollha dak iċ-ċentru tiġi minn enerġija nadifa. Irrid ngħid li kif kelli opportunità ngħid anke nhar is-sibt waqt il-konferenza stampa ma' ġurnalisti, power station ma tiddependix x'titfala bħala fuel, jiddependi x'ittik l-ura bħala emissjonijiet. Il-power station, l-estensjoni tal-power station mhux biss hija skont l-istandards Ewropej, imma tissupera l-standards Ewropej. Kelli anke opportunità nitkellem għall-Kummissarju matul is-sigħat li qatt tgħid magħha kemm is-sibt kif ukoll il-bieraħ, istess taf illi il-livell ta' effiċjenza ta' dik l-estensjoni huwa ta' livell mhux tajjeb imma ta' livell tajjeb ħafna. Propost oħra li qed issir u rajniha fil-medja hija l-kwistjoni tal-flat fines.
Multi għal-min mandu xbir. Ġvidina kien hemm rapport fit-Times u jalla mhux Marco Cremona kien li għamel xi proposta f'dak is-sens. Fil-fatt il-Kumitat li kien ukoll fih Marco Cremona għamel di l-proposta illi għandu jkun hemm ħanajtek taxxa ta' darba fuq dawk illi ma għamlux dak li kien dovut minnhom illi ġifieri jagħmlu bir meta jkunu qed jibnu. Issa fil-waqt li l-idea hija tajba għandi ġaħġa. Qabel 2007, nifhem? Ovvjament, qabel 2007, qabel ma daħlet il-legal notice, jiena dak iż-żmien kont għandi responsabbli minn MEPA, fejn allura ma joħroġlokx il-complaints jekk inti ma tagħmilx il-bi. Imma għalkemm l-idea hija tajba, irrid bħala gvern, irridu bħala gvern, nistudjaw dik il-proposta, jiena għandi.